Lil-karozza tieħu n-nar żgur li mhix esperjenza pjaċevoli. Numru ta' każi fl-aħħar ġimgħat tefgħu il-lenti propju fuq dawn il-ġrajiet. Għalkemm bosta każi huma ta' natura kriminali, hemm numru ta' sitwazzjonijiet fejn in-nirien jibdew minn problemi mekkaniċi jew elettroniċi. Xi ħaġa li spjegalna dwarha l-Operations Manager fih dan il-Protezzjoni Ċivili Anthony Pisani. Illum il-karozzi għandhom ħafna electronic devices ġo fihom. Right? Li allura inti għandek element ta' elettriku li jista' jkollok short fil-karozza li allura jispiċċa biex taqbadlek il-karozza. Ġifieri illum qed insemmu l-karozzi m'għandhomx il-karozzi li kienu qabel fejn kien hemm iktar ħadid milli kien hemm plastics. Illum il-karozzi għandhom mobbijin b'ħafna iktar plastics ġo fihom, allura inti għandek fire load kbira ġo l-karozza li allura kif jibda nar da ħajkompli jikber. Pisani żied li nar jista' jkun kawża ta' short circuit, problema mekkanika jew oħrajn, bħal pereżempju jinqasam il-pipe tal-fuel bil-fuel jieħu n-nar kif jinżel fuq parti sħuna tal-magna. Għaldaqstant saħaq dwar il-bżonn li nieħdu ħsieb il-karozzi tagħna, jinbidlu l-partijiet antiki li jistgħu joħolqu l-inkwiet u kull xogħol li jsir fil-karozza isir b'mod professjonali. Argumenta li f'ċertu każi in-nar ġieli jieħu wara li l-persuna tkun ġat fit il-karozza. Dan għaliex jekk il-problema tkun ġa hemm, il-karozza tkun għadha sħuna u n-nar jieħu jew jikber xorta waħda. Barra minn hekk anke l-materjal li nużaw biex nieħdu ħsieb il-karozza tagħna għandna nużawh bil-aqal. Semmilna pereżempju ċertu sprays li jintużaw biex il-karozza tibqa' tleq u sabiħa. Fakkarna li maż-żmien b'dawn jistgħu jakkumulaw ċertu fdalijiet li jistgħu jirriżultaw f'nirien. Daw l-aerosols kollha huma flammable l-affarijiet li jkollhom ġo fihom. Allora inti qed iżid ċans li jista' li ġismu. L-aħjar dejjem li jkollok prodott li inti tagħmlu fuq biċċa u timsaħ u mhux tagħmel sprays. Tenna li llum jeżisti apparat apposta li wieħed jista' jitfa' qrib il-magna u f'każi ta' temperaturi għoljin jattiva ruħu biex il-fjammi jintfew jew jittaffew. Minn barra dan, fire extinguisher dejjem jista' jkun tajnuna. F'każ ta' nar tenna li l-ewwel ma wieħed għandu jagħmel u li jċempel fuq in-numru 112. Jara li ħadd ma jkun f'periklu u kontra id-direzzjoni tar-riħ minħabba d-duħħan. Sakemm jiġu tal-Protezzjoni Ċivili, fire extinguisher jista' jagħti daqqatit billi jipprova jtaffi l-fjammi bħal mix-xibka qrib fejn tkun il-fjamma. Fakkarna li n-nar jikber f'kuntatt mal-ossiġnu. Għaldaqstant il-bonit qatt m'għandu jinfetaħ. Imma qatt m'għandek tiftaħ, għax jekk tiftaħ mbagħad ma ssibx ċans tieħu. Plus li tista' tinħaraq inti għax kif toll il-bonit ovvjament ħajidħol in-nar għal wiċċek u tinħaraq inti. Fl-aħħar nett żewġ appelli biex ma nżommux tankijiet tal-gass anke vojta fil-karozza u biex is-sewwieqa jwarbu lil vetturi ta' emerġenza, idealment billi jiksru fuq ix-xelluk biex bekk is-sitwazzjonijiet ta' emerġenza tittieħed azzjoni fuqhom minnu fih.